Fl-aħħar 3 snin biss il fuq minn 20 kumpanija ġdida ddaħlu fuq il-listi tal-Borża ta' Malta, dan fi żmien li bħal kumplament tad-dinja pajjiżna kien iffaċċjat minn sfidi li ħallew impatti fuq l-ekonomija internazzjonali. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru wara żjara li għamel Dr. Robert Abela fil-Borża ta' Malta fejn innota li matul l-aħħar snin il-kumpaniji kwotati ma' din l-istituzzjoni u l-istrumenti finanzjarji differenti li jistgħu jiġu nnegozjati fis-swieq tagħha kibru bi kważi d-doppju. Fil-fatt hawn intqal kif b'aktar minn 110 kumpaniji differenti kwotati u madwar 300 strument finanzjarju differenti fis-swieq tagħha, l-attività fuq il-Borża ta' Malta xhieda oħra ta' kif l-attività ekonomika f'pajjiżna kompli tissir waħda aktar b'saħħitha. Waqt din iż-żjara, il-Prim Ministru enfasizza kif il-Borża ta' Malta għandha tkun xprum biex l-investiment f'pajjiżna jkompli jitkattar u joħloq il-ġid biex imbagħad dak l-istess ġid jissarraf f'aktar għajnuna lin-nies. Dr. Abela sostna kif il-qasam tas servizzi finanzjarji u katalista fl-investimenti marbutin mal-qalba l-ħadra u dik diġitali li qed isseħħ biex tibqa' tiġi offruta kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji. U żied jgħid li l-qafas regolatorju li għandu pajjiżna foqsma differenti fosthom fly gaming u l-ekonomija miftuħa Maltija l-kummerċ il-koll jagħtu rwol kruċjali lill-Borża ta' Malta. Fid-dawl ir-rapporti ta' esperti internazzjonali fosthom tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF tkellmu dwar l-irkupru impressjonanti u kif il-ġid nazzjonali ras għal ras mistenni jisboq dak ta' żon euro, il-Prim Ministru qal li pajjiżna jrid ikompli jiġbed leh investiment ta' kwalità mibni fuq il-prijoritajiet li għandu l-pajjiż bħal dawk ambjentali. Il-Prim Ministru sostna li dawn ir-riżultati jkomplu jiġdu kemm id-deċiżjonijiet li ħall-Gvern matul l-aħħar xhur kienu kruċjali u f'waqthom biex il-kumpaniji u n-negozji jibqgħu b'saħħithom u biex f'pajjiżna tinżamm l-istabbiltà ekonomika. Fiż-żjara fejn iltaqa' ma' tmexxija tal-Borża ta' Malta u l-ħaddiema, il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana.